Fil-budget għas-sena d-dieħla, il-Gvern se jibda bit-twettiq tal-garanzija ta' tfal li ġiet varata f'Ġunju li għadda u li kienet parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista għall-aħħar elezzjoni ġenerali. Kollox fil-budget għas-sena d-dieħla se jkun hemm pakkett ta' miżuri immirati għal familji u tfal li ammonta għal 20 miljun euro. Fost dawn hemm iż-żieda fiċ-Children's Allowance li se tkun ta' 90 euro fis-sena. Tkellem dwar dan il-Ministru responsabbli mid-drittijiet tat-tfal Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ċertezza u stabilta. Fil-manifest elettorali wedna illi tul din il-leġislatura il-Children's Allowances se jiżdiedu b'450 euro f'dak li huwa għal kull wild. Bdejna mill-ewwel nwettqu dik il-weda tal-manifest elettorali u bdejna din is-sena billi bdejna l-ewwel biċċa ta' dawk l-450 euro fejn allura il-familji tagħna se jaraw żieda ta' 90 euro kull wild li jkollhom. Din il-miżura tolqot lil madwar 62,000 tifel u tifla li jiffurmaw parti minn 41,000 familja u semma lotjiet meta familji adottaw l-tfal għotja ta' 10,000 euro lil dawk li adottaw tfal minn barra minn Malta, waqt li dawk li adottaw minn pajjiżna stess jingħataw għotja ta' 1,000 euro. Il-Ministru Michael Falzon semma wkoll li għall-ewwel darba se jkun hemm inċentiv għal perjodu ta' 4 snin għal dawk il-ġenituri li jkunu qed jiffosterjaw u jadottaw. Osserva li l-Carers Grant mis-sena d-dieħla se titla minn 500 euro għal 4,500 euro. Dil-lotja tingħata lil dawk il-ġenituri li ma jistgħux joħorġu jaħdmu minħabba li jieħdu ħsieb lil uliedhom adulti b'diżabilità severa. Intant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li s-sena d-dieħla l-allokazzjoni għall-edukazzjoni se tammonta għall-investiment rekord ta' 846 miljun euro. Il-Ministru Grima semma li fost il-miżuri li se jsiru bħala parti mill-budget għas-sena d-dieħla hemm dik li mis-sena skolastika li jmiss l-istudenti tas-7 sena se jingħataw laptop xejn. Fuq perjodu 7 snin, din il-miżura se tiswa 50 miljun euro li ġejjin minn fondi Ewropej. Huwa semma wkoll li se titwessa l-iskema 9 li tgħin lill-aktar studenti vulnerabbli u se titkompla dik tal-one tablet per child lill-istudenti tar-raba' sena tal-primarja. Jkun qed isemmi l-fatt ukoll illi hemm investiment ta' 8 miljun euro oħra illi jassigura illi propju ikonna in-networks u l-laboratorji neċessarji sabiex propju nilħqu l-aqwa f'dak li huwa tagħlim ġol iskejjel tagħna. Apparti minn hekk hemm ukoll investiment ta' miljun euro li permezz tagħha kull kap ta' skola jingħata 10,000 euro biex il-kapijiet ta' kull skola jiżguraw li tfal ma jkunx jonqoshom affarijiet bażiċi fosthom ikel u riżorsi. Fis-settur sportiv se tingħata tax rebate għal kull tifel u tifla li attendu għal attivitajiet ekstrakurrikulari. Din telet għal 300 euro.